Minflok kien ta' għajnuna ġot Jena Bela infexxi attakka persuna illi ridet tkellmu wara li mietet it-tija tagħha. Ma li ġejja tajjat miegħi. Ma ħodx hemm il-meħanajt rajtu qeklik, ma jimporta. Matul il-jum ta' tnejn ġi żvelat dan il-voice recording wara li mietet it-tija ta' din il-mara allegatament wara li waqqawha f'ħom tal-anzjani. U magħha jinstema' jitkellem il-kandidat ġot Jena Bela li sa qabel l-elezzjoni kien responsabbli mis-settur tas-saħħa. Kien għalhekk il Net News staqsa l-ġot Jena Bela għaliex farfar minn dan il-każ sensittiv, iżda minflok weġibna spiċċa attakkana. Dan l-att vendikattiv u Ma attakkax sabitek fit-triq u saqsietek żewġ mistoqsijiet. intom ipperpetwajtu att kriminali. Dik il-konverzazzjoni damet. Ġifieri inti qed tgħid li kull min isibek fit-triq u jiġi jkellmek att kriminali, Alla ħares. Jekk nirrekordjak mingħajr ma tkun taf. Inti mhux hekk qedtil, inti qedtilha xi stalker fuq il-video. Stalker mela kull min isibek barra fit-triq huwa stalker. Kull min jistennieni bil-karozza u jimxi miegħi bil-karozza huwa stalker. Inti taf x'intejt u dil-mara kull ma riddet acknowledgement ta' L-acknowledgement ħaditu formalment. minn għandek personalment. U jidher li tafek għax bdiet tgħidlek bl-ewwel isem tiegħek. Jiena battila kulħadd jafni hawn deġġot jan jgħiduli. Ġewwa ħanerġa' ngħid, ġo din il-materja kien hemm żewġ partijiet. Jekk vera stalker irrapportajt il-pulizija. Dak issa dik affari tiegħi Ma rapportajtx mela. drittijiet legali tiegħi. Irrapportajt jew le? Sinjorina, flok in-net qed titlob apoloġija minni li jagħmlu ipperpetwaw. Ma tlabtekx apoloġija jiena. Jiena qed ngħidlek, dil-mara sabitek barra. Allura kull min isibek barra u dex jew Malta allura tistokjak. Issa jekk qed tgħid li qed jistokjak. Jekk qed tistokjak dil-mara jew stokjatek, inti li tista' tgħid li jekk għamilx rapport tal-pulizija. Inti assoċjajt ruħek ma' qatt kriminali. Tajċ li qed insaqsik mistoqsija sempliċi. Assoċja ruħu ma' qatt kriminali. Għamilt rapport il-pulizija. Sa tajba. Titkellmu fuq ir-rulo. Għamilt rapport mal-pulizija. Għamilt rapport mal-pulizija. B'mod mill-aktar emozjonanti din il-mara kienet esprimiet kif tsita għaddit minn agonija fl-aħħar 4 ġimgħat ta' ħajjita, kif ukoll li mill-11 ta' Marzu ħadd ma ċempilla sabiex jispjegala eżatt x'ġara f'dan il-każ jew imqar biex jgħaddu l-kondoljanzi biex issa ġot Jena Bela qed jgħid li din il-mara hija stalker.